Meta kolli biċċa tafal f'idejja u naf li nista' nikkrea xi ħaġa, ninsa kollox, xi problema u jista' jaqa' d-dinja madwari, jiena nkun fid-dinja tiegħi. Għamilt A-level tal-arti, tal-ċeramika u tat-Taljan. U mort Perugia l-Accademia di Belle Arti u ħadd borza ta' studju. U mbagħad meta ġejt lura kont qed naħdem fil-accounts, jiġifieri, ma anke x-xogħol tiegħi ma kienx kreattiv biżżejjed. Allura illum għandi żewġ firms tal-elettriku, għandi wieħed tal-gas, għandi studio u nagħti lezzjonijiet in-nies. Ġifieri ma waqafx minn dikinhar. Din għamilta meta kont Perugia. Perugia kelli ħafna ispirazzjoni ġifieri u kienu jħalluna liberi nagħmlu li jridu kważi, imma dejjem kelli l-esperjenza ta' qabel u kelli low-level, A-levels, allura dak bi-spray gun u ħaġa li dejjem żammejt. Imma kont indur, kont mort Fajenza, kont mort Venezia biex nara l-exhibitions u hekk tieħu qisu idea ta' l-arti ta' ċeramika. U mort il-Fajenza li żjed għax Gabriel Caruana għalli mur hemm għax kellu biċċa hemmhekk u hu jirrappreżenta Malta hemmhekk il-Fajenza ġifieri fil-mużew. Malta qiegħda rappreżentata ma' Gabriel Caruana u kienu li kien għalli u he pushed me, you know, a lot, ġifieri li he made it an art for me. Iżjed li inspirani fl-arti tiegħi it-tafal stess kważi. All right, Gabriel Caruana inspirani għax beda juża dawn il-kuluri vivaċi li forsi jiena kont dejjem fuq kuluri naturali, anke n-natura, ta' ġifieri natura nħobba ħafna ġifieri. Il-kuluri ta' naturali wkoll. Imma meta tibda taħdem bil-glazes, jiena ma kontx limitata bil-kuluri. Kont dejjem nixtri xi kulur ieħor, kont nagħmel effetti bil-kulur. Hekk użajt il-wheel ġifieri u għamilt 3 affarijiet. This is another line. Se nagħmel naqra fjuri fuq din, forsi jiġu jaqblu ma' dan. U fin-nofs dan għala volja qisu purple, dan jiġi blu, real blue. Għax il-kuluri mhux kuluri bħal acrylics, ġifieri, dawna they're glazes. U l-glazes bħal tin oxide jagħmel abjad. Copper oxide green, cobalt blue, copper oxide, u mbagħad hemm rust, iron oxide jagħmel jisu rust color. Ġifieri ma tistax timmixjom kif tagħmel bil-kuluri tal-watercolors, acrylics, oils, whatever. Ġifieri dawna jitlu fil-form temperatura 1000 even over, għax hemm żewġ firings. Ma tal-glazes jiddependi x'tafal qed tuża, jiena nuża earthenware, jiġifieri xi 1000 degrees. Dawn il-glazes jimmaturaw. U nħobb l-earthenware għax hemm ħafna kuluri tista' tuża. Ġifieri you're not limited. Mbagħad hemm stoneware u hemm porcelain ukoll.
użajt żewġ kuluri u issa biex nagħmlu iżjed kulurijiet u kreattiv u differenti se nuża just a simple toothbrush biex nagħmel hekk. Biex nagħtih a more modern look. U l-kuluri sbieħ ukoll. Għax dawn jkunu Neptune glaze, this is real blue. Issa niddippjah fil-transparent. Issa dan il-glaze ma nistax nħallih għax fil-forn jeħel. Allura jkolli nneħħih u mhux ħażin tiegħu u terġa' tużah ukoll. Meta tara ta' Gabriel kien jgħidli mhux importanti wis il-forma x'qed tagħmel veru, forma importanti, imma mhux daqshekk, iktar il-kuluri li qed tuża, tista' tagħmel xi ħaġa sempliċi, tista' tagħmel dish, bowl, imma il-kuluri li tuża u jiena nipprova ħafna nimmixja l-kuluri, ġifieri glazes. Nagħmlilhom fil-forn anki darbtejn tliet darbit ma nkunx kuntenta, ġifieri jiġi effett li nħobb jiena. U naħseb Gabriel ix-xogħol li jekk tara għandu dawn il-kuluri kważi sempliċi imma vivaċi. U fid-djar tagħna tal-Maltin dejjem kont ngħid imma kif jitlu? Ma jitlu. Għax anki bil-antik xogħlu qisu imur. Nagħmlu d-djar tagħna iktar moderni bil-anki l-antik. U Gabriel naħseb Malta għalhekk famuż u jiġifieri importanti għal Malta, għax he worked out of the box, kważi. Ġifieri sar kważi jisu our local Picasso. Meta ġejt lura mill-Italja, bdejt naħdem fi-studio tiegħi, imma kien hemm exhibition hawn Malta fuq ċeramika ta' Sqallija, fuq Majolika. U meta xtrajtu dan il-ktieb veru il-kuluri li jużaw, il-metodi, anki il-forma tal-kokka, kemm il-darba għamilnija dik, kulħadd jiġi jħobb jagħmilha. U anke għad systems of knowledge meta jiġu għandi ikollhom bżonn influenza ma' xi ħaġa tal-istorja u din l-istorja ta' Malta. Allura ħafna drabi nagħmlu xi ħaġa mill dan il-ktieb. Nistgħu nimmodernizzaw anke l-kuluri, nistgħu nbidluhom, imma x-shapes u l-influenza ta' anke l-frott jew tax-xell. Ġifieri nużaw ħafna, anke ma' studenti li jiġu għandi. Ikollok bżonn base, jina nuża din il-parti tal-idea għax hawnhekk għandna jisu iktar soft taw. Nagħmel is-slip u tibda tibni. Jekk trid toħroġ tagħmlu l-barra, jekk trid tidħol tagħmlu ġewwa. Il-metodu tirrombla. Imma għandu jiġi dritt, ma tistax tagħmel hekk. Dejjem hekk, dritt, żommu dritt. U biex tkompli m'hemmx għalfejn tagħmel criss crosses kull darba, tal-ewwel l-ar. Issa jiena se noħroġ ftit, se nagħmlu ikbar.
Għax għal dan il-shape għandek toħroġ. U tagħmel naqra criss crosses dejjem biex u tafsu sewwa biex meta jixrinkja ma jinqalax. Issa biex dan jiġi lix, tista' tuża tul biex tillixjah. Tista' tħallih hekk bħala jiġu diżin, imma biex jiġi forsi bħal dan, ikollok tagħmlu ħaġa waħda għax jiġi iktar sod u tillixjah. Dan għandi biċċa żgħira biex naħdem imma tista' tagħmel anke iżjed fuqhom fuq xulxin imma jiġi lix ġewwa u barra. Ara, qisu laqas tkun taf li coil pot. Issa se nidħol ftit. Ħriġt ftit, issa se nidħol ftit. Tagħmlu iżgħar. Meta tidħol. Tista' tara naqra iżgħar. Meta tagħmlu coils fuq xulxin, tagħmlux li jeħer dejjem hekk għax jiġi weak spot, ġifieri tbiddel. Għax dak issa tafal jixrinkja. Influenzata ħafna wkoll mill-baħar, dawk il-fjuri tal-baħar, il-coral, waves u affarijiet hekk il-kuluri tal-baħar, għad il-blues, anke l-aħmar, għax taħt il-baħar hemm kull kulur li trid tara. Laqas temmen x'kuluri tista' tuża, ġifieri there's no limit. Bil-pinċ nista' nagħmel ħafna affarijiet, ġifieri issa ħafna drabi bil-biċċiet anki li insib mal-mejda, inflok nerġa' nagħmilhom u nerġa' recycling clay biċċa xogħol kbira. Nagħmel ħafna affarijiet żgħar hekk. U nibni xi ħaġa tal-baħar bħal dawk li għandi diġà. Dawna jisom fjuri tal-baħar. U tista' tagħmel composition kbir. Jina twilit ma' missieri dejjem ipitter. Ommi wkoll kienet tmur fin-natura, fil-country ġifieri u ġib dawn il-fjuri żgħar li qas issibhom illum, The Wild Flowers of Malta. Fatti se nagħmlu ktieb fuqhom dawn għax kien hemm fjuri, ma issa laqas jeżistu. Allura dan il-ktieb se jkun il-fjuri ta' Malta fin-1970s. Missieri dejjem kien jipitter kien bankier, ġifieri kien jagħmilha bħala hobby, ma meta kien id-dar kont narah dejjem bil-kuluri, jipitter, joħroġ għax kien jara xi senarju, bad jagħmel il-kuluri u kien jiġi jipitter. Ġifieri naħseb l-influwenza tagħhom li inħobb l-arti, ġifieri definitely mingħand missieri. U anke issa llum meta bdejt nara meta għamil dan il-ktieb, bdejt nara il-kwalità ta' xogħolhom. U ħassejt li kelli anke bdejt impitter bil-watercolor u bil-oils ukoll. Mhux għax it's my first line, għax ċeramika dejjem kienet il-gost tiegħi. Imma naf li forsi qiegħda fija, allura ħan esperimenta, ħan nipprova u provajt. U meta kont qed nippubblika dan il-ktieb, bdejt inħoss xi ħaġa fija, ara kemm kienu bravi, jiena m'iniex daqshekk brava kważi, taf qed nagħmel l-astratt biss. U mort l-iskola t'arti u bdejt nagħmel skultura. Disċiplina, iżjed disċiplina, għax kont nagħmel li rrid. U bdejt nagħmel il-figura, il-wiċċ, il-portraits, għax missieri kemm il-darba għandi anke fid-dar portraits tagħhom, self-portraits. U l-figuri kien jagħmel anke l-iskola t'arti hu stess. U minn hemm
bdejt niddevelopja ġifiri a new skill kważi, dejjem bit-tafal għax qatt ma biddilt, qatt ma mort skultura tal-injam, u bdejt nagħmel anke figuri iktar solidi. Imma dejjem bidejja, għax dejjem ħassejt li t-tafal meta tużah l-idejk l-aħjar, kważi il-tools tiegħek ikollok ħafna imma nispiċċa dejjem bidejja. U bdejt nagħmel dawn il-figuri bil-moviment ta' idejja u ġew qishom solid ma with movement. U nħabba li kienu naqra iktar solidi milli xi ħaġa li nista' nagħmel fil-potters oven, jiġifieri fil-kiln, għamilthom fil-bronze għax ma kellix ċans anki inneħħi ta' ġewwa għax kont nagħmilhom qishom kważi mhux tat-tafal. Allura it lent me to go into bronze. Għaddan kun sabiħ bil-bronze. U kważi kull sena ma tantx nagħmel fil-bronze, imma għamilt xi 4 figuri u għamilthom dejjem bil-bronze. U missier dejjem kien jgħidli inti missek tmur l-iskola ta' arti u tagħmel arti. U jiena kont ngħidu le, jiena rrid nagħmel ċeramika, ġifieri kont qisni ikun xi ħaġa differenti minnu. Qisu meta tkun żgħira kont trid tagħmel xi ħaġa jgħidulek il-ġenituri ba tagħmel xi ħaġa oħra. Mbagħad meta miet f'2010 għamilt dan il-ktieb u bdejt kemm kellu raġun u provajt. Forsi in his memory today that I paint and I draw. Biex tagħmel tuffieħa dik ma tistax tkun solida, ġifieri nagħmlu anke toqba, anke l-arja għandha toħroġ. Ġifieri biex nagħmluha nagħmilha 2 pinch pots. Ġifieri tieħu t-tafal. U se nagħmilha kbira naħseb, ħanieħu biċċa żgħira, nagħmel tuffieħa żgħira. L-istess, kważi l-istess miżura. Nagħmilhom ballun għandhom ikunu l-istess biex jiġi tajjeb. Dan il-metodu kien l-ewwel metodu tista' tgħid primittiv meta bdew jużaw it-tafal primitivi. Ġifieri tagħmel l-ewwel ħaġa, ħafna drabi jgħidula tampot għax hekk tibda. U dejjem tafas minn taħt u tiftħu. U dawru, ma tistax tiftħu hekk dejjem quddiemek. Ġifieri għandek iġġib it-tafal minn taħt biex ma jkunx tqil u tuża t-tafal kollu. Dan jista' jkun il-bażi u mbagħad nagħmel ieħor. Nara li hu l-istess daqs, jiġifieri nista' nagħmilhom flimkien għax se jiġi bħal dan. Jiġifieri naqta' biex jiġi dritt. Issa tagħmel naqra criss crosses biex jeħlu sewwa. Nagħmel slip u tafal bl-ilma. Slip. Biex jeħel. Biex ma jkunx lix wis, għax jekk ikun lix wis ma jeħilx. Bħal meta tagħmlu tile fuq il-ħajt jagħmlu dak jissu criss crosses u dan l-istess ħaġa. Għax meta tara it-tafal taħt microscope, the property of the clay, they are platelets. Allura jisu plat fuq plat u it slips. Għalhekk għandna nagħmlu naqra criss crosses biex jeħel sewwa. Għandhom jeħlu flimkien sewwa u għandek vacuum issa
tista' anki biddel ix-shape tiegħu. Tista' tafas, ma jiena rridu qisu tuffieħa. Għandu jkun qisu sotej biex tafas u biex tagħmlu, ġifieri dan għandek veru tkun taf li il-joint għamiltu tajjeb. Okay? Issa biex tiġi tuffieħa tafas ftit hawnhekk hekk. Issa biex toħroġ l-arja tagħmel toqba biss anke waħda żgħira. Tafsu naqrajk biex ma jkunx qisu iktar naturali. U tista' tagħmel xi ħaġa bħal din ukoll. Tuffieħa jew lanġaża. Kont nagħmel ħafna diżinji. Kont immur hemmhekk tarġa' Gap ma' Gabriel u kont dejjem nieħu xi sketch, kont dejjem naf se nagħmel. Imma darba kont qed nibnieh dan ix-xogħol u ġie Gabriel u għalli aħjar upside down u għamel li hekk u għamel idejh hekk. Biddilili u ġifieri kienet suppost hekk u ġiet hekk sawhekk. U il-preġu tiegħu li hawnhekk għafasom u ġifieri dawna il-fingerprints ta' Gabriel Caruana. Allura dejjem żammejta din. Imma dikinhar ħassejt qalbi toħroġ. Għaxokjani meta kont qed nagħmel xi ħaġa veru bleżat kif għandi problema li dejjem nagħmel xi ħaġa jista' għandha tkun perfetta. U rajta u għadti mhux xogħol issa, imma kompleta. U llum għandi bija għax dikinhar naħseb Gabriel li kienet jurini li you have to be free. Because meta tagħmel design inti qed taħseb fuq biċċa karta. Kien jali dan stajt tagħmlu bil-metall mhux biċ-ċeramika, allura kelli biddilt u sirt kważi iktar libera u iktar astratta. Mhux kulur wieħed terrakotta u żgħid. L-iswed, l-abjad, terrakotta u baff jiġifieri beige. Għamiltom fuq xulxin, naqra mhux ħoxnin wis. Issa biex tagħmel l-effett tal-marbling ma tistax tirrowja din hekk, ġifieri għandek taqtaħħa fin-nofs. U jkollok l-effett hekk. Jien in-naħa tista' tagħmlu anke darbtejn jekk ma tridx tagħmel xi ħaġa kbira. Issa sabiħ tiegħu dan li meta tiftħu ma tistax tgħid kif se jiġi, ġifieri. Imma jiġi veru sabiħ. Mbagħad meta tara s-size li jitħu. Dan ġi twil, allura forsi nagħmel xi ħaġa twila. Ġifieri jiddependi kif taqtaħħa mbagħad. Imma l-effett tiegħu veru jiġi sabiħ u naturali, xi ħaġa naturali, mhux xi ħaġa glazjata bil-transparent biss. Hawnhekk
użajt naqra isfar, transparent glaze għandu jkun, u għamilt naqra splashing ta' copper u naqra iżjed opaque yellow biex nagħti iżjed kulur. Otherwise ikun naturali. Il-kulur naturali mhux ikra, il-kuluri tagħhom qed tużhom. Hawnhekk bubble, dak ma jistax ikun hemm arja u tneħħih. Għax dawk fil-forn jisplodu u jikisrulek il-biċċa tat-tafa li għamilt, il-biċċa tal-arti. Ġifieri dak importanti ħafna l-arja. U dan għax użajt biċċiet li ma jiġux mill-borza lesta, għax mill-borza lesta m'hemmx arja. Ġifieri dak it-tajjeb tiegħu meta tagħmel recycling, u mbagħad ikollok tafas, tagħmel wedging u tipprova tneħħi dawn il-bubbles kollha. Għandi 4 biċċiet, ġifieri se nara se nagħmel bihom. Jew nibni xi ħaġa twila, nixtieq, nagħmel 4 u nagħmel qisu xi ħaġa twila kif inħobb jiena nagħmel, kif għandi ħafna affarijiet. Se nħallihom differenti fuq net. Se nagħmilhom qishom mhux kollha dritti. Taħt se naqtagħhom u se nġibhom hekk. U se jkollhom livelli differenti biex jiġi qisu vażun. Importanti meta tiftħu li tiftħu direzzjoni waħda. Tista' tagħmel ftit hekk u hekk, imma ma tridx tħammġu. Il-kuluri għandhom joqogħdu separati. Bħal dan wieħed mill-favoriti tiegħi għax il-kuluri ġew veru jidhru. Ma jġux jisufu xulxin, messi, taf kif joħorġu kollha. Għandi bżonn li jinxef ftit għax twil bħal dan li joqgħod dritt. Imma biex nagħmel xi ħaġa hekk it-tafal u qarta pwis bħalissa. Għandi nħallih ftit iżjed. Għandu jkun leatherhard. U nista' ndawru hekk. Nagħmel ħafna minn dawna kważi l-preferiti tiegħi l-affarijiet għax dejjem jiġu differenti, nista' kważi nilgħab biha. Jidher li ġi bla skop u bla idea, imma mhuwiex. Għax anke kif jiftaħ il-kulur, xtaqt forsi nagħmel iżjed aħmar, forsi nerġa' nagħmlu fil-forn. Ġifieri sakemm inkun kuntenta ma tantx ġifieri indum. Veru nħobb li nara n-nies jaħdmu fit-tafal. Kif inħobbu jiena, nibda ngħid nieħu gost meta xi ħadd jiġi għandi jgħid jiena rrid nagħmel hekk u hekk. U narah kif jispiċċaħ. Jiena I'm just a guide. Inħallihom kif kien jagħmel Gabriel, iħallihom jagħmlu l-idejat tagħhom, ma tantx ngħidulhom x'għandhom jagħmlu. Imma nistenna
nagħtihom il-metodi, ngħidilhom li the clay can shrink, it can warp, the basic rules tat-tafal. Imma nistenna sakemm huma jmorru forsi jfittxu xi ħaġa, jkunu influenzati biex ikunu huma l-artist, mhux jiena iżjed. Jiena nħobb nkun f'grupp għax biex nkun naħdem dejjem waħdi ma tantx kont nieħu gost ukoll. Ġifri għandi ħbieb issa li waħda anke mill-iskola tiegħi li kienet tagħmel ċeramika miegħi. Għandi oħrajn ġifieri li jiġu u nkunu qisu familja. U l-idejat, the best way to learn something is to see someone working. U tieħu l-idejat ta' xi ħadd u minn xi ktieb, influenza, dejjem ngħidilhom toġ tikkopjaw, imma tkunu intom, ġifieri tieħdu l-idea u mbagħad tagħmlu xi ħaġa minnha. Inħoss li meta naħdem, jekk ikun coil pot, pinch pot, anke xi ħaġa sempliċi, ninsa kollox kif dejjem ngħid u qisha terapija. Importanti ħafna għalija u għalhekk inkomplejt u ikolli anke l-ħbieb li jiġu u naħdmu flimkien għax xi ħaġa sabiħa anke taħdem man-nies, mhux dejjem waħdi. Imma veru nista' ngħid li nipprova dejjem nuża idej għax ma rridx inkun bħala industrija, ma rridx insir li dejjem nirripeti ruħi u hemm it-tendenza li tagħmel hekk. Għalhekk dejjem żammejtu qisu hobby u inħobbu bħala terapija anke għall-ħajja tiegħi.